L-ewwel żbark ta' immigranti għal din is-sena f'pajjiżna. Grupp ta' 82 immigrant ġew salvati minn baħar imqalleb wara li d-dingi li kienu fih instab wieqaf bejn sema u ilma madwar 68 mil nautiku fin-nofsinhar ta' Malta. Fost l-immigranti hemm 10 nisa u waħda minnhom qed tistenna tarbija. Ġew salvati wkoll 71 raġel u tarbija ta' ftit xhur. L-immigranti qed jgħidu li huma Somali. Kien tard il-ħamis filgħaxija x'kien iċ-ċentru ta' salvataġġ u koordinazzjoni tal-Forzi Armati ta' Malta tal-Barracks ta' Ħalluqa ġie infurmat li hemm bżonn l-assistenza. Fuq il-post intbagħat l-ajruplan King Air tal-Iskwadra tal-Ajru biex jara fejn kienu l-immigranti. Kienu għal-ħabta ta' nofs il-lejl 20 tal-ġimgħa wara tfittxija intensiva x'ħin l-ajruplan sab id-dingi u għaldaqstant fuq il-post intbagħtet il-Patrol Boat P51 biex tagħti l-assistenza. Taħt il-kmand tal-Logutenent Joseph Gatt, l-ekwipaġġ tal-P51 ipprovdew l-għajnuna neċessarja lill-immigranti. L-immigranti kienu mistennija jidħlu Malta l-ħabta tal-11-20 tal-ġimgħa filgħodu, iżda daħlu aktar tard minħabba l-kundizzjonijiet ħżiena tal-baħar. Mal-wasla tagħhom fil-bażi marittima f'Xatti Tiben, l-immigranti deru li kienu f'kundizzjoni ta' saħħa tajba, tant li ma kienx hemm bżonn l-assistenza medika. Wara li tniżlu minn fuq il-patrol boat, l-immigranti ttieħdu d-depow tal-pulizija għal identifikazzjoni u minn hemm ittieħdu fiċ-ċentri ta' detenzjoni.